It-tmienja u nofsta fil-ogħdu. It-tfal tal-primarja ċeta San Ġwani nsabu miġbulin forma ta' nagħla fil-bitħa ewlenija tal-iskola biex flimkien jagħtu merħba lil-jum ġdid. Minn fuq il-loudspeaker jinstemgħu l-ewwel noti tal-innu Malti u kulħadd jiskot, b'sinjal ta' rispett lejn dan l-għelm ewlieni tal-identità nazzjonali tagħna l-Maltin. Anki April, il-kelba maskot tal-iskola donnu xi ħaġa tnebbaħa li dan hu mument ta' ċerta solennità u d-long tintefa' dritta dritta fin-nofs. Kien fost l-oħrajn bil-kant mit-tfal tal-iskejjel li dak li mbagħad sar l-innu Malti jinferex ma' kullimkien u daħal fil-qlub tal-Maltin u l-Awċin propju mit-sena ilu. Fil-fatt kien fl-1922 meta Robert Samut intalaq minn ħatnu Albert Laferla li kien id-direttur tal-edukazzjoni biex jagħmilu biċċa mużika għall-innu li xtaq li jibda jitkanta mit-tfal tal-iskejjel tal-gvern. Imbagħad Laferla għadda dak il-motiv mużikali lill-ħabibu Don Karm Sajla biex jiktiblu l-vrus bil-Malti għall-miegħu. Is-segretarju tal-Akademja tal-Malti, Joseph Borch, spiega x'kienu ċ-ċirkustanzi xi 25 sena qabel li nibtu ż-żerriegħa ta' dak illi kien destinat li jsir l-innu nazzjonali tal-Gżejjer Maltin. Kollox beda meta Robert Samut, dak iż-żmien student żagħżugħ li kien jaf il-mużika, kien qed jistudja l-mediċina fl-Università ta' Edinburgh, l-Iskozja. Daw jew biex jiċċajtaw jew biskop ta' hekk qalu isma' jankantaw l-innu ta' pajjiżna. U kulħadd beda jkanta l-innu ta' pajjiżu. Ovvjament naħseb kien hemm ukoll student Ingliżi li kantaw il God Save the King u meta miss lil Robert Samut, l-student Robert Samut, għalkos għalin xan kanta il God Save the King irrealizza li Malta bħala pajjiż m'għandix l-innu nazzjonali tagħha. Dak iż-żmien Robert Samut kien ħarbex xi noti iżda minħabba l-pressjoni tal-istudju u wara tax-xogħol bħala tabib insihom. Kien meta viċina ħatnu biex jiktiblu biċċa mużika għall-innu tat-tfal tal-iskola li ftakar fihom. Użhom biex ħoloq silta li kull Malti Wawċi illum jafa blamment. L-innu Malti ndaqqa l-ewwel darba fis-27 ta' Diċembru 1922 fit-Teatru Manuel u minnu fih intlaqa tajjeb ħafna. Wara ndaqq ukoll f'okkażjonijiet oħra simili, dan naturalment ma seħħx mingħajr konflitti mal-ħakma kolonjali Ingliża. Kellhom jgħaddu madwar 20 sena sakemm ġie rikonoxxut mill-Kunsill tal-Gvern bħala l-innu nazzjonali u dan seħħ fis-27 ta' Frar tal-1941. Joseph Borch għamel referenza partikolari għal karatteristiċi uniċi tal-innu Malti. Apparti li għandu dik il-ħaġa unika li għandek il-mużika l-ewwel u mbagħad iklim ġew wara, dik xi ħaġa unika tassew, tista' sin għandek innu magħmul minn klim kollu semitiku, però miktub u mbagħad fit-tradizzjoni Latina. Fl-okkażjoni taċ-ċentenarju tal-innu Malti, il-President ta' Malta George Vella stqar li l-innu Malti jibqa' innu li għadna u li jos laqda minkejja li għadda seklu minn fuq il-versi tiegħu. U minkejja li l-lum is-soċjetà Maltija saret aktar imħalta u multikulturali. U għax ira li kif intqalu wkoll hawnhekk l-iskejjel u f'okkażjonijiet speċjali bħal dan nibqgħu nisimgħu jidwi l-innu Malti. Bħala ċittadini għandna nogħżu din l-identità, is-sovranità u l-istorja ta' pajjiżna kif espressi fil-lirika tal-innu nazzjonali. U ta' dan għandna dejjem nibqgħu grati lejn nies bħal Don Karm li għanu għamlu dan il-wirt letterarju għal pajjiżna mit-sena ilu, pero li għadu ħaj soġġata tal-lum.